U l-aħbar it-tajba din il-ġimgħa li x'Infrastructure Malta lestiet it-triq tal-Balal. U l-lum se naraw propja x'sar f'din it-triq. L-ewwel ħaġa li tista' tinnota mill-ewwel li qabel it-triq kienet magħmula minn żewġ korsiji, issa saru 4 u dan iħaffef li vjaġġar bejn in-Naxxar u San Ġwan bi 30%, ġifieri inti tasal hemmhekk 30% qabel. Dawn il-korsiji mhumiex qegħdin hemmhekk biss għall-karozzi u għall-vetturi kbar, iżda qegħdin hemmhekk ukoll għal min ikun għaddej qed jivvjaġġa bir-rota. Importanti li nirrispettaw dak li jkun għaddej bir-rota, nżommu kemm jista' jkun id-distanza tas-sigurtà. Jekk nirrispettaw lil xulxin fit-triq ikonna sewqan ħafna isbaħ u ħafna aħjar. Saru wkoll bankini ġodda li jagħtu minn Naxxar sa San Ġwan, kif ukoll bħalma taraw hemmhekk hemm diversi pedestrian crossings. Daħlit ġodda għall-karozzi tal-linja biex il-passiġġiera jitilgħu b'inqas diffikultà u biktar mod sigur. Għall-ewwel darba f'din it-triq intużat sistema ġdida ta' crash barriers tal-ħadid u l-konkos. Dawn jintużaw fil-highways f'barra minn Malta. Is-sistema tagħhom qiegħda ddiżinjata biex jekk ikun hemm karozza u aċċidentalment tidħol ġo fihom la tinqeleb jew tnaqqas ir-riskju li tinqeleb u li tidħol fil-karozzi li jkunu ġejjin mid-direzzjoni opposta. B'hekk tnaqqas ir-riskju ta' inċidenti serji. Infrastructure Malta bniet ukoll ir-roundabouts u f'każijiet minnhom għamlek dawk li jsejħulhom bypass lanes. Jiġifieri jekk inti tkun għaddej mill-bypass lane, inti ma jkollokx għalfejn tieqaf tistenna il dawk li jkunu qed iduru mar-roundabout. Importanti ovvjament illi tagħmel dan b'attenzjoni. Saru wkoll 2 kilometri u nofs ta' ħitan tas-sejjieħ. Saru wkoll 5 kilometri u nofs ta' pajpijiet u wires taħt l-art tal-sistemi ġodda ta' elettriku, il-madraġġ u internet tar residenti fil-lokalitajiet tal-madwar. U sistema ta' dawl ġdida b'160 bozza. F'din it-triq saru 129 tabella ġdida. Fosthom uħud bħal dawk illi jfakruna il-massimu tal-veloċità li rridu nsuq biha f'partijiet differenti ta' triq biex ovvjament nevetaw l-inċidenti. Infrastructure Malta wara li lestiet it-triq tal-Balal ix-xogħol mhux se jaqaf hemm, fil-fatt issa jmiss illi tlessi wkoll dawk it-toroq illi jagħtu għal ġofija u nibqgħu sejrin sakemm naraw anke ir-roundabout li tagħti għan-Naxxar lesta wkoll. U din it-triq illi tagħti triq tal-Balal min-naħa ta' San Ġwan ħadd titwessa wkoll għal 4 korsiji. U tinsewx like jew inkella subscribe biex tkunu tafu dak li qed jiġri Infrastructure Malta. Insellmulkom u narawkom il-ġimgħa d-dieħla.